Jannar 2017 jimmarka t-tieni anniversarju minn meta l-Isptar Mater Dei beda joffri s-servizz tal-IVF b'xejn. Sentejn li fihom twildu 48 tarbija, bl-aħħar 6 twildu fl-aħħar ġimgħa tas-sena. Fil-preżent hemm 42 koppja oħra li temmew b'suċċess il-proċess ta' IVF u għalhekk qed jistennew tarbija. Bi-11 il-koppja ħadu l-aħbar li dan u l-aħħar miliet tagħhom bl-atfal propju fi żmien il-festi tal-miliet. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fisser kif in-numru ta' koppji li jsiru ġenituri permezz ta' ċikli differenti tal-IVF fl-Assisted Reproductive Technology Clinic f'Mater Dei mistennija jiżdiedu. Il-pjan tagħna hu li flimkien mal-professjonisti nkomplu nżidu dan is-servizz ġewwa Mater Dei u din is-sena fl-2017 targetu ta' 250 koppja li nofrulhom servizz tal-IVF. Da jfisser li brata ta' suċċess ta' 19-20% ikollna madwar 50 familja ġdida oħra grazzi għal din il-proċedura. Kull ġimgħa f'Mater Dei jidħlu medja ta' 6 applikazzjonijiet ġodda għall-IVF. Għalkemm Malta kien hemm proċess ta' possibilità ta' proċess ta' IVF fil-privat, ma kienx bxejn, ma kienx mara ħlas, allura kien hemm backlog għal dak il-koppji dak il-familji li xtaqgħu jsiru familji li kienu jsibuha diffiċli anke finanzjarjament u dan ħafna minnu l-ħaqni. Bil-250 proċess li mistennija jsiru tul l-2017, Fearn huwa konfidenti li l-lista ta' stennija l-proċess tal-IVF tinqata' u Mater Dei ilaħħaq mat-talba tal-koppji.